L-anzjani se jkunu fil-qalba ta' ċelebrazzjonijiet li jfakru l-125 sena ta' ħidma fir-residenza San Vincenz de Paul li fiha jgħixu 1200 persuna flimkien m'2400 impjegat biex jassiguraw dinjità u ħajja feliċi għal dawn ir-residenti. Sabiex tkun infakra l-ħidma tul dawn is-snin minn issa sa Ottubru se jkun segwit programm ta' ċelebrazzjonijiet b'attivitajiet fir-residenza stess u se jsiru b'kooperazzjoni bejn diversi entitajiet. Spettaklu ta' divertiment u talent bil-banda tal-Forzi Armati se jkollha sem importanti biex ikun hemm verament promozzjoni ta' anzjanità attiva. It-tnejn filgħodu s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Justin Caruana żaret lill-anzjani u l-ħaddiema u b'sodisfazzjon fakret il-ħidma li saret matul dawn l-aħħar 4 snin. Caruana fakret li se tinfetaħ sala oħra fejn se tkun tilqa' koppji anzjani li s'issa kienu qed jgħixu mifrudin. Bdejna bi proċess ta' rebranding biex intejbu l-kwalità tas-servizzi li nagħtaw. Mhux biss billi żidna s-servizzi ma wkoll anke iffukajna fuq bżonnijiet partikolari bħal pereżempju id-demenzja, iffukajna fuq ukoll il-fatt li kellna koppji li jridu jerġgħu jingħaqdu flimkien u għandna wards li huma speċjalizzati skont id-dipendenza, ġifieri persuna li għandhom dipendenza għolja ma jitpoġġewx ma' persuni li għandhom dipendenzi li huma iktar baxxi u għalhekk ikunu nistgħu iktar nifukaw fuq il-kura tagħhom. Fuq kollox huma l-anzjani stess li jistgħu jiġdu l-attenzjoni kbira u l-kura effettiva li nataw kif spjegatilna din l-anzjana bid-bissima. Kuntenta, ħafna kuntenta. Għax jgħinuna, jaħdluna, tuna nieklu, tuna minn kollox. Iħobbuna, janquna magħhom. San Vincenz de Paul kien infetaħ bħala sptar għal foqra u bdawk b'mart inkurabbli lura fl-1890. Iżda qabel it-tieni gwerra dinjija dan l-isptar inbidel f'residenza u sptar għall-anzjani li llum qed jara trasformazzjoni ta' titjib fil-kwalità.